Il-minuti tal-Kabinett huma l-aktar dokumenti sensittivi tal-Gvern, dokumenti li jkollhom aċċess għalihom biss il-membri tal-Kabinett, is-segretarji parlamentari kif ukoll is-segretarju tal-Kabinett li huwa nkarigat mill-preservazzjoni tagħhom. Skont il-liġi dawn id-dokumenti jistgħu jsiru pubbliċi biss wara li jgħaddu 30 sena. Iżda dak li għamel nhar il-ħamis li għadda waqt il-programm Bondi Plus, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Pawlu Borċu-Luvier qed ikun meqjus bħala ksur ta' regolamenti li rregolaw dawn l-istess dokumenti. F'Bondi Plus tal-ħamis li għadda, Borċu-Luvier mhux biss għalli għandu d-dokumenti tal-Kabinett dwar ir-riforma fit-trasport pubbliku iżda saħansitra ppubblikah. Id-deċiżjoni qal li kienet tal-Kabinett. Sewwa għandek hawnhekk id-dokumenti għad konta tajla qabel id-dokumenti tal-Kabinett. Id-dokument ġifieri mhux qegħdin nitkellmu id-dokument li l-Kabinett iddiskuta xi 6 folji huwa memorandum sħiħ illi jittratta dak kollu illi din ir-riforma kienet tfittex fil-viżjoni tagħha. Il-minuti tal-Kabinett jistgħu jiġu żvelati biss jekk jiġu ppubblikati bil-kunsens tal-Prim Ministru jew il-Ministru konċernat, kif jispjegalna l-eks segretarju tal-Kabinett l-ekonomista Joe Zammit. Il-minuti tal-Kabinett normalment huma ta' natura konfidenzjali u ma jingħatawx lill-pubbliku għal perjodu ta' 30 sena. Meta mbagħad jkunu fl-arkivji biex jkunu parti mill-istorja. L-opinjonista Lino Spiteri qal lil One News li bl-aġir tiegħu is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista qasam il-linja ta' bejn il-materji tal-Gvern u dawk partiġjani. Ċertament li Paul Borċu-Luvier bħall-istess Segretarju Ġenerali tal-Partit Laburista mhuwiex elett mill-poplu, huwa elett mill-partit tiegħu biex jagħmel xogħol partiġjan. Mela kif dokumenti konfidenzjali tal-Gvern sabu ruhom fil-eħ. Jiena ma nafx, imma li naf żguru li dik mhix prattika illi għandha tiġi inkoraġġita f'demokrazija. F'demokrazija jrid ikun hemm min hemm fil-Gvern u hemm min hemm fl-Oppożizzjoni. Jrid ikun hemm separazzjoni bejn Gvern u l-partit. Jekk ma jkunx hemm dik is-separazzjoni, id-demokrazija tkun qiegħda tintlaqat ħażin. Il-Pulizija flimkien mal-esperti forensiċi dalgħodu komplew bl-investigazzjonijiet tagħhom dwar is-sejba tal-iskeletru li nstab il-bieraħ wara nofsinhar fil-Qala Għawdex. One News huwa informat li lejn tmiem ta' din il-ġimgħa il-Pulizija jista' jkollha indikazzjoni jekk l-iskeletru li nstab il-ħadd wara nofsinhar falqa qrib fl-inħawi ta' ras il-qala f'Tamuxi huwiex dak tal-Ingliż Jeffrey Morgan. Jeffrey Morgan li għandu 80 sena fil-5 ta' Ġunju li għadda fil-Gżira Uċija. Il-fdalijiet inġibu Malta l-ħadd stess u nifmu li mit-2 filgħodu fl-isptar Mater Dei bdew l-eżamijiet forensiċi immexxija mit-tabib forensiku Mario Serri. Sa dan it-tant 2 filgħodu fuq il-post fejn instab l-iskeletru saru aktar tfittxijiet mill-Pulizija għal xi evidenza oħra dwar dan il-każ. Dak li jillumu għal-bini tal-mita f'Santa Venera kien post tal-Gvern li ġie rinnovat u mibdul f'uffiċini. Is-sena li għaddiet il-MEPA approvat il-permessi sabiex isir xogħol ta' rinnovar, iżda meta beda x-xogħol ġie deċiż li r-rinnovazzjoni tkun differenti mill-permess oriġinali, tant li l-faċċata tal-bini tal-mita saret mingħajr il-permessi neċessarji. Din ir-rinnovazzjoni tal-faċċata tal-uffiċini tal-mita li qegħdin taraw propju warajja swiet 277,000 euro mingħajr VAT. Aġenzija tal-Gvern li taqa' taħt ir-responsabbiltà tal-Ministru Ostingat. Din l-informazzjoni kienet konfermata fil-Parlament b'risposta tal-mistoqsija tad-deputat mexxej Laburista Anġelu Farrugia. Il-mita issa titlob lill-awtorità dwar l-ambjent u l-ippjanar il-MEPA biex tissanzjonalhom il-faċċata li saret bla permess, deċiżjoni li mistennija tittieħed fil-jiem li ġejjin. Bħala parti mill-miżuri ta' austerità biex jitnaqqas id-deficit, il-Prim Ministru Franċiż ħabbar li s-salarji tiegħu tal-President u tal-Kabinett ser jiġu friżati u appella lil mexxejja politiċi u kapijiet ta' kumpaniji biex juru r-responsabilità u jagħmlu l-istess. Dan għaliex ċertu żiediet fil-pagi ta' ċertu kapijiet kienu indiċenti. Wara l-elezzjoni tal-2007 Nicolas Sarkozy kien żied is-salarju tiegħu b'170%, li jfisser illi minn 7,000 euro il-paga tiegħu telet għal 19,000 euro fix-xahar. Minħabba l-mod li bih ingħatat u ż-żmien li fih kienet ingħatata, Sarkozy kien ġie kritikat ħafna fuq din iż-żieda.
F'temp 4 xhur kważi 400 familja u negozju spiċċaw mingħajr il-provista tad-dawl u l-ilma minħabba li ma ħallsux il-kontijiet. L-informazzjoni ħarġet fil-Parlament għal mistoqsija tad-deputat Laburista Gino Kawki. L-400 provista jinkludu 242 provista domestika u 155 provista kummerċjali. Minn dawn l-400 provista 221 ingħataw lura s-servizz. Dan ifisser li kważi 45% minnhom baqgħu mingħajr il-provista tad-dawl u l-ilma.